Wara l-fatti xokkanti li ħarġu matul il-jum, kollox jindika li l-eks Prim Ministru Joseph Muscat huwa implikat f'assoċjazzjoni kriminali brabta mal-ħadma tal-beħ ta' tlesparijiet lil privat. Eks qal il-President tar-Repubblika Robert Aquilina meta l-4 nofsinhar indirizza konferenza tal-aħbarijiet quddiem il-qorti. Huwa fakkar kif 4 snin ilu Repubblika kienet fetħet inkjesta maġisterjali dwar il-beħ ta' tlesparijiet, fejn illum 4 snin wara qed joħroġ fid-der kif Joseph Muscat kien imdaħħal f'sistema ta' ħasil ta' flus. Robert Aquilina qalu quddiem dan kollu l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa għadu siket, għadu ma ċaħat ebda informazzjoni li ġi żvelata u waqqaf milli jiġu arrestati l-persuni involuti. Saħaq li dan kollu juri kemm Gaffa huwa l-ikbar ostaklu kontra l-kors tal-ġustizzja f'pajjiżna. Dan u fatt xokkanti ħafna u xogħol il-Kummissarju tal-Pulizija f'dan ir-rigward mhuwiex li jiddeċiedi, iżda li jobdi lil maġistrat inkwirenti ħaġa li skont it-Times hu m'għamilx. U allura aħna qegħdin nindenunzjaw dan il-fatt xokkanti u nippretendu li l-Kummissarju tal-Pulizija jaffaċċja lilkom il-ġurnalisti u jagħti rendikont pubbliku ta' dak li jagħmel u dak li naqas illi jagħmel fit-twettiq ta' dmirijietu. Repubblika flimkien mal-avukat Jason Azzopardi resqet rikors fl-atti tal-inkjesta maġisterjali dwar il-beħ ta' tlesparijiet fejn qed titlob biex il-fatti li kienu pubblikati mit-Times u The Shift News jiġu inklużi bħala parti mill-inkjesta maġisterjali. Apparti dan, Repubblika qed titlob ukoll li jiskatta mandat ta' arrest kontra kull min ħasem f'dan id-dil skandaluż, dan sabiex il-ġustizzja verament tieħu l-kors tagħha.